Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mixjin li d-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija: min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh u qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. Imma intom, staqsihom, intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru u qallu: inti il-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu fuqu ma' ħadd. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mix-xjūħ u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru qallu: itlaq minn qudiemi, ja Xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ tal-Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-bxara t-tajba isalva. Wasanna fl-24 ħadd ta' matul is-sena u Ġesu jkompli jurina min hu. Ikompli jurina x'kienet il-missjoni tiegħu. Ġesu li kien ixandar il-kelma, kien jagħmel il-mirakli, u n-nies kienet tistaġeb b'dak li kien jagħmel Ġesu. U allura Ġesu jistaqsi lid-dixxipli tiegħu: min jgħidu n-nies li jien? U d-dixxipli li kienu mitħla tan-nies jibdew ituh diversi risposti. Imma mbagħad Ġesu idur fuq l-apostli u jgħidilhom: immintom min tgħidu li jien? Jaqbeż minn Pietru u jgħidlu: inti il-Messija. Pietru li jintebaħ bil-qawwa, bil-kobor ta' Ġesu u jistqar jagħmel attafidi f'Ġesu u jgħidlu: inti l-Messija. Jiġifieri dak li kien imwiegħed mill-profeti issa dan qiegħed fostna fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Din l-istess mistoqsija Ġesu jagħmilha lilna lkoll illum f'dan il-ħadd. Ġesu jgħidilna: int min tgħid li jien għalik? Hija risposta li aħna kull wieħed u waħda minna rridu nagħtu lil Ġesu. Min huwa għalina Ġesu Kristu? Qegħdin verament nimxu warajh? Qegħdin nibnu relazzjoni intima miegħu? Qegħdin ngħixu dak li għallimna? Qegħdin inkunu ta' xhieda tiegħu fis-soċjetà tagħna llum? Ġesu llum jerġa' jgħidilna: imxu warajja. Ejjew għalhekk nagħmlu attafidi f'Ġesu u din il-kelma li qed jagħtina verament ngħixuha bil-fatti.